Jinsab fi stadju avanzat u dalwaqt ikun lest ir-restawr li qed isir fuq barra tal-kappella tal-akbar ċimiterju f'pajjiżna, dak tal-Addolorata. L-ewwel pjanti ta' din il-kappella imorru lura għall-1862 u ċimiterju ġie inawgurat fl-1869 biex 3 snin wara saret l-ewwel difna. Tul is-snin din il-kappella ta' stil neogotiku ġarbet diversi ħsarat u issa restawr ilu għaddej għal dawn l-aħħar sentejn u jinsab fi stadju avvanzat ħafna. Waqt żjara li għamel id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearn ġie spjegat kif l-istil uniku tal-istruttura tal-kappella preżenta diversi sfidi. Fil-fatt, il-perit Herman Bonici spjega kif il-ġebel tal-kappella huwa differenti u anki s-soqfa huma tal-injam miksija biż-żingu. Iż-żingu qiegħed jinqala jitnaddaf u qegħdin nużaw l-sistemi oriġinali biex nerġgħu nwaħħlu u nerġgħu raġgħu lura l-saqaf taż-żingu għal dak li kien. Sfortunatament matul is-snin saritlu ħafna ħsara u fil-fatt kien jipperkola ħafna ilma li mbagħad kienet toħloq ħafna ħsara wkoll f'partijiet oħrajn tal-istruttura. Allura dawn huma affarijiet li aħna qegħdin nindirizzaw. Bl-istess mod l-interventi fuq ġewwa wkoll qed jiffukaw fuq is-saqaf li huwa tal-injam miksi bil-ġibs li ddeterjora minħabba li daħal l-ilma. Dawn l-elementi jagħmluha binja unika li magħhom iġibu diversi sfidi. L-sfidi kienu ħafna. Waħda anke minħabba d-daqs tagħha l-għoli tagħha u l-mod ta' kif inhi mibnija anke l-fatt li għandek saqaf tal-injam kif biex tarma u titlaw taċċessa dawn il-postijiet ma kienx waħda faċli. U mbagħad ukoll anke minħabba li tip ta' kostruzzjoni huwa tip biex ngħidu hekk uniku għal dawn il-gżejjer, allura ridna nirriċerkaw il-metodu ta' kif din inbniet ħalli aħna nifhmu wkoll li huma dawk il-problematiċi fejn qed issir fejn hemm l-iktar ħsara biex inkunu nistgħu nindirizzawhom. Il-proċess kollu, inkluż qabel beda u issa li għaddej ix-xogħol ta' restawr, qed jiġi dokumentat. Ta' dokumentazzjoni hawnhekk qegħdin nagħmlu surveys fotogrammetriċi, ġifieri qegħdin nużaw numru ta' ritratti li mbagħad naqduhom flimkien b'software apposta b'surveys apposta li mbagħad minnhom noħorġu l-pjanti li fuqhom ukoll nimmappjaw id-deterjorazzjoni li aħna għandna. Issa abbażi ta' dak il-mapping abbażi tad-deterjorazzjoni li aħna nsibu mbagħad hemmhekk aħna qegħdin nippjanaw ukoll l-interventi li jridu jsiru. B'dan il-proċess dokumentat ta' warajna jkunu jafu kien hemm qabel u x'interventi saru biex tkun iffaċilitata l-ħidma xjentifika li jaf ikun hemm bżonn fil-futur.